jina James Aquilina, illum jiet għawek biex namel rekord iħor mal-Malta Records. Diddarba ħana għamil fajna skoll Real Domino Shot. Dan il-rekord jikkonsisti f'tazz iżgħar fejn xurxin tolqot l-ewwel tazza u jibqgħu sejrin jiqalbu għal ġie tazz ikbar. Il-rekord ħajkun b'hemm wieħed u ieħor ma' 600 tazza. Dan il-rekord ħajkun fis-6 ta' Deċembru fl-Arpawdex fil-Festival Seħer il-Ponent.